Wara li matul is-sajf li għadda f'pajjiżna kellu l-kriżi nazzjonali tad-dawl xhur wara il-Ministru Miriam Dalli għadha mi tagħti ebda assigurazzjoni li din il-kriżi mhux se terġa' tirrepeti ruħha fix-xhur li ġejjin. Meta matul il-jum ta' tnejn kienet mistoqsija mill-ġurnalisti, il-Ministru Miriam Dalli deret li m'għandha l-ebda soluzzjoni fit-tul sabiex titjib id-distribuzzjoni tal-enerġija dan hekk kif bl-isplużjoni fil-popolazzjoni, id-distribuzzjoni tal-enerġija mhux qed tlaħħaq tant li f'Lulju li għadda eluf ta' familji għattaw kważi ġimagħtejn sħaħ mingħajr il-provvista tad-dawl. Di kriżi seħħet propju meta f'pajjiżna kienet għaddejja mewġa ta' sħana, bosta familji spiċċaw jarmu l-ikel, dan apparti li kellhom jgħixu ġranet sħaħ u iljieri fi sħana kbira b'detriment partikolari fuq is-saħħa tal-anzjani. Iżda meta Miriam Dalli kienet affaċċjata bid-domanda jekk tistax tassigura li din il-kriżi mhux se terġa' tirrepeti ruħha, hija evitata l-kollox li sserraħ moħħ in-nies. Tista' tassiguri ma li mista konna power cuts is-sajf li ġej? Ħanajdlek li nista' nassigura żgur huwa li għaddejjin bi pjan imaġġel ħafna biex nagħmlu n-netwerk tagħna reżiljenti. Apparti minn hekk skont Miriam Dalli l-tuħ tad-dawl kien kollu tor tat-temperatura għolja li ħakmet lil pajjiżna għalkemm esperti fis-settur dejjem insistew li s-sistema ma bdietx tlaħħaq mad-domanda kbira li ġabet magħha l-isplużjoni fil-popolazzjoni aktar u aktar minħabba l-fatt li s-sjuf Maltin kull sena dejjem ikunu karatterizzati minn sħana qawwija. Pajjiżna ntlaqat minn heatwave, xi ħaġa li ma rajniex fis-snin ta' qabel. Lejn l-aħħar ta' Lulju fl-laqgħa mal-MCESD il-Gvern ta' Roberta Bela kien wieħed pjan ta' azzjoni fl-enerġija, iżda sa ftit tal-jimilu l-MCESD stess qalet li għadha ma rċiviet l-ebda follow-up brabta ma' dan il-pjan ta' azzjoni. U rrid inkun ċerti li jkun hemm follow-up, di waħda minnhom. Tajjeb. Hopefully ikonna l-opportunità nerġgħu nistidnuk u tgħidilna x'inhu l-follow-up. Le jiena lest li l-follow-up li kolli nippubblikah. Ħadd ippubblikah? Tajjeb. Inti il-follow-up il-min tagħmlu lill-Ministru jew lill-Prim Ministru? Dan il-każ il-Ministru responsabbli huwa hija Ministru, mhux hekk? U hi kienet hemm ukoll. U d-deċiżjonijiet u l-Ena Malta li hija l-entità illi ħatiħu l-azzjoni taqa' taħt il-Dikasteru tal-Ministru Dalli. Meta Miriam Dalli kienet mistoqsija minn Net News dwar meta se jiġi ppubblikat dan il-pjan, apparti l-attakki partiġjani, hija spiċċat tammetti li għadha titkellem lil korpi kostitwiti dwar dan is-suppost pjan ta' azzjoni. Ser inkunu qegħdin nitkellmu mal-MCSD kif tkellimt ukoll ma' chairperson innifsu. Fis-stqarrija l-Partit Nazzjonalista sostna illi l-fatt li l-Gvern għadu ma fassal ebda action plan brabta mal-provvista tad-dawl dan ikompli jikkonferma kemm Roberta Bela ejja jmexxi u maġba qalu enerġija.